Il-passjoni lejn il-ġeneru tal-hip-hop matul dawn l-aħħar 6 snin ħada diversi postijiet madwar l-Ewropa, fosthom Spanja, il-Ġermanja u l-Olanda. L-aktar vjaġġ riċenti kien lejn l-Iżvizzera, fejn flimkien ma' Żeffiena oħra Maltin ipparteċipat fil-kompetizzjoni tal-World of Dance u kisbet riżultati sodisfaċenti. Iż-Żeffiena Cheryl Lofreda ilha fid-dinja ta' sfin madwar 8 snin u l-passjoni tagħha waslitha biex tiftaħ studju tagħha. Concept of movement bħala isem in itself, nkun nixtieq nirrappreżenta li wara kull moviment hemm kunċett li qed jispjega jew irid iwassal xi ħaġa lill-pubbliku. Dawk li ħadu sehem fil-kompetizzjoni fl-Iżvizzera kellhom livelli differenti skont l-esperjenza tagħhom. Li ħadna third place diġà kienet isu xokk għalina l-allur nexxielna nipplejsjaw mal-ewwel top 3. U mbagħad wasalna l-first place u reġgħu għajtulna isu xokk ikbar u għax żgur li esperjenza ħadd mhu se jinsiha għax għalina vera tfisser xi ħaġa kbira. Petra u Luke, żewġ Żeffiena mill-grupp, sostnew magħna li l-ħidma konsistenti u d-determinazzjoni lejn il-passjoni tagħhom ħallew il-frott. Il-fatt li issa ħan nieħdu isem Malta f'pajjiż illi kważi minn hemmhekk beda t-tip ta' sfin li nislu aħna hip-hop u urban hija xi ħaġa vera sabiħa x'qed nesperjenzaw il-kultura u l-pajjiż minn fejn beda kollox u issa nistgħu nipparteċipaw aħna billi nipprogressaw is-sfin u nuru aħna x'kapaċi nagħmlu wkoll. Li morna hemm u erbaħna jiena li kienet ħolma tiegħi minn kont żgħira konna naraw il-video sa World of Dance u l-fatt li hekk li konna fija l-competition u erbaħna hija waħda mill-ikbar ħolmiet li qatt kelli. Ir-riżultat li kisbu f'din il-kompetizzjoni prestiġjuża se jwassalhom biex jippareteċipaw fil-finali f'Los Angeles. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.